Matul ix-xahar ta' Diċembru, in-nies ta' Birżebbuġa mistennija jiksru rekord nazzjonali ieħor. Dan wara s-suċċess li għamlu s-sena li għaddiet wara rnexxielhom jixxielu dik li kienet deskritta bħala l-itwal siġra tal-Milied li qatt saret f'Malta. Din is-siġra kienet għolja 7 sulari. Bir-rekord li beħsibhom jiksru din is-sena huwa wieħed differenti kif spjegat waħda mill-organizzaturi tal-attivitajiet tal-Milied li se jittellaw f'dan il-lokal. Ir-rekord ta' din is-sena huwa l-akbar ammont ta' siġar, bl-akbar ammont ta' bozzot u daw sinkronizzat. Fil-fatt se jkunu 24 siġra għoljin madwar 40 metru li se jkunu qed jixelu it-suntir ta' knisja ta' Birżebbuġa b'aktar minn 68,000 bozza. Spettaklu ta' dawk sinkronizzat li mistenni paxxi l-għajnejn ta' dawk preżenti bl-istrutturi tal-ħadid inħadmu mill-lat tal-armar tal-parroċċa. Dan ir-rekord se jinkiser b'ħidmet għoxrin ta' volontira. Huwa possibbli permezz ta' ħafna volontira kif tistgħu taraw li qed jagħtu sehemhom u l-ammont jiswa madwar 6,000. Bil-pjazza ta' Birżebbuġa se tinbidel villaġġ tal-Milied bejn it-tnejn u t-tlieta ta' Diċembru. Bit-tfal se jkunu jistgħu fost oħrajn jitalmu jagħmlu il-pasturi. Se jkun hemm ukoll spettaklu ta' mużika u kant li se jibdew fil-5 ta' filgħaxija. Iżda kif spjega l-organizzatur Jonathan Bonnici, se jkun hemm aktar attivitajiet għal familja kollha. Dawn l-affarijiet ukoll ser ikollna wkoll preseppju ħaj imtella minn Dak Birżebbuġa bis-sem ta' diversi żgħażagħ b'karattri assoċjati mal-Milied.